Il-kap nazjonalista Simon Buzutil kompla jiddefendi l viċi kap tal-Partit Nazjonalista Mario De Marco. Dan minnkeja l-appelli fostom ta' Simon Merci, wieħed mill-auturi tal-rapport tat telfa tal-Partit Nazjonalista biex Buzuttil jati daqqa tasiq il-barra lil demarco Darufu Mario De Marco, illi u koll il Illi komplew jattakaw. F'attività politika f'għazzebbuġ bużutil jitdefenda u koll l Nazzjonalista Nazjonalista Beppe Fenekadami li bħal Mario De Marco involut f'kas skandalus. Għamlum bat attak kbir fuq Beppe Fenekadami li għawnek i għat koddimi. Nin floki ġelom jerfa għu l-responsabilta politika għat l-kazijiet li ġew zvelati fil-medja. involuti f'jome Mario De Marco Beppe u Beppe Fenekadami bl-skandlu tal-palazz. U għabat meċin għanu bada jisparra fuq kull wijħat minna politikament. Jow man nara, insomma ma bada jidfa mannara nara l oħra l-inna tal l-oppozizjoni. Morru fuq l-attak. Jattakaw li l-ħattijor u li kiku hemm biex tajt forsi fija u ma fijiex. Ima meta titfa għideb, meta titfa tajn li ju i-bazad għideb, le spikkaw u koll attakki ta' buzuttil fil-konfront tal-kommissarju tal-pulizija Michael Kassar li jinsab bil-lif tal-mart minn ħabba raġunijiet ta' saħħa. F'diskors minn l-aktar aggressiv minn sajf minn buzuttil, spikkaw l-appelli l-partitarji nazjonalisti. tama illi l-partit nazjonalista għandu kull membżon biex jasal u determinat illi jasal. Kung buri illi jint nazjonalist, Kung buri, falli l ħatt minni bezzak, aħna edinawna l aħna edinawna biex niddependuk.